Fl-okkażjoni tal-125 sena minn bdiet tiffunzjona residenza San Vincenz ġiet inawgurata plakka ġdida fl-entratura tar-residenza. Din ir-residenza li hija waħda mill-iżjed binjiet antiki li sservi b'mod ħaj għal kura medika ilha tagħti servizz lil pajjiżna għal dawn is-snin kollha. Din ir-residenza hija faċilità dedikata lill-anzjani li ma jistgħux jgħixu waħedhom fid-djarhom hekk kif għandhom bżonn saħħa medika kontinwa. Net News tkellem ma' wħud mill-anzjani li jgħixu f'din ir-residenza. Isnajd il-ġenna tal-art ħanajdek. Stibni tajjeb, kważi aħjar mid-dar, għax insib kollox hawn. F'San Vincenz jgħixu madwar 1100 anzjan u anzjana. Il-Chief Nursing Manager Rudolf Cini għalinna kif l-impjegati jagħmlu minn kollox biex iżommu l-residenti kuntenti. Li żomm il-kulħadd kuntent bl-istess mod huwa diffiċli. Però ovvjament il-kwalità aħna target tagħna tal-kura hija fuq il-kwalità ta' ħajja. Ir-riżorsi umani, l-ambjent. Net News tkellem ukoll mas-CEO ta' residenza Josjen Kutajjar. Aħna nipprovaw li l-ħajja ġewwa San Vincenz tkun qrib ħafna ta' kieku wieħed qiegħed ġod-dar tiegħu kemm jista' jkun nimlewlhom ħajjithom b'attività u anke naraw li jkun hemm atmosfera ta' familja. Preżenti għall-inawgurazzjoni u tberik tal-plakka kommemorattiva kien hemm ukoll l-Arċisqof Emeritus Pawlu Cremona.